Għalkemm il-festa tal-Milied mhix l-akbar festa tal-Knisja Kattolika, l-insara kollha jiċċelebraw it-twelid ta' Ġesu pompa kbira, speċjalment fil-lejl qaddis tal-Milied. F'dawn iż-żminijiet tal-festi li fakkarna fit-twelid ta' Ġesu żurna waħda mill-knejjes moderni li għandna f'pajjiżna, dik iddedikata lil qaddis Malti San George Preka fi Swatar. Hemmhekk sibna lil kappellan Dun Robert Grek li kienet jagħti libsa ta' festa lill-Knisja. Huwa spjegalna kif il-Knisja tidħol fl-ispirtu tal-Milied. Nippreparaw anke biex il-binja tal-Knisja biex tkun ippreparata għall-Milied. Bdejna bil-mod matul iż-żmien tal-Avvent inħejju tiżjin differenti, mod speċjali jsek l-ewwel tneżżaf ftit il-Knisja u mbagħad bil-mod jibda jiżdied anke l-armar tal-Milied. Il-kappellan spjega kif dan iż-żmien ikun sabiħ għaliex tara li l-parruċjani kollha jingħaqdu flimkien sabiex ilibsu l-Knisja bil-libsa tal-Milied. Ma dan l-istazzjon il-kappellan stqal l-sodisfazzjon ta' xogħlu huwa meta jara n-nies igawdu l-Knisja mżejna. Huwa spjega wkoll li qabel il-qudisa ta' nofs il-lejl se jitella dram li se jkun qed ifakkar il-100 sena anniversarju minn meta saret l-ewwel dimostrazzjoni b'Ġesu Bambin minn San George Preka. Ħajittella programm fejn fih pratikament sejra ssir play żgħira anke mill-membri tal-mużew fejn ifakru propju dan il-moment, anke ħajintwera feature u ħajsiru anke momenti tal-pukant anke biex il-komunità mhux biss tfakkar dal-moment imma wkoll tiċċelebraw u tgħixu. Qabel ma ħallejna lill-kappellan biex ilesti l-aħħar irtokki tal-Milied, Dun Robert Grek għalaq l-intervista b'appell biex dan il-Milied ma jkunx wieħed imxekkel bil-materjaliżmu. Il-festa tal-Milied mhijiex biss festa materjali, imma fuq kollox hija festa spiritwali li nħallu lil Ġesu fiċ-ċentru ta' din il-festa li ħafna drabi jiġrina li nedew ma' tiżjin u mal-kliet u ma' ċelebrazzjonijiet u ninsew li dan kollu isir għax twiled Ġesu.